Mindu f'Ġunju li għadda tnieda s-servizz tal-Helpline 1400 fejn professjonisti jgwidaw liċ-ċittadini f'każi ta' emerġenzi 24 siegħa kuljum, il-pis fuq l-emerġenza fl-isptar Mater Dei tnaqset drastikament kif jikkonfermaw ċifri ppubblikati mill-Ministru responsabbli mis-Saħħa Ġo Etienne Bela fil-Parlament. Fil-fatt iżjed minn 65% jew il-fuq minn 5,000 każ irrikorrew għal Helpline ġew direzzjonati għal kura fi sptarijiet privati jew ċentri tas-saħħa fost l-oħrajn minflok marru f'Mater Dei la darba ma kinux emerġenzi ta' natura serja. Dan hekk kif jirriżulta li finqas minn 4 xhur bejn Ġunju u Tnejn li għadda kien hemm total ta' ftit iżjed minn 8,000 telefonata li daħlu fuq il-1400. L-informazzjoni toħroġ minn statistika ppubblikata mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva waqt li wieġeb mistoqsija parlamentari mid-deputati Vassallo Ħaġi. Minna joħroġ li l-ikbar ammont ta' każi jew ftit anqas minn 1900 ġew riferuti fi sptarijiet privati grazzi għal ftehim li l-Gvern laħaq fl-aħħar xhur biex tali kura tibda tingħata fihom u bekk jittaffa l-pis minn fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza f'Mater Dei. Mal-1300 persuna li rrikorrew għal Helpline 1400 kellhom bżonn biss kura f'ċentri tas-saħħa, minn barrek iżjed minn 1600 ġew riferuti għas-servizz tad-Dipartiment tal-Kura Primarja, dak tat-telemedicine li wkoll ilu 5 snin jagħti pariri mediċi b'xejn matul il-ġurnata kollha. Dan jikkonferma kemm kien b'saħħtu l-impatt tal-Helpline imniedi fil-bidu tas-sajf ħalli każi serji ta' emerġenza fl-Isptar Ġenerali ta' pajjiżna jiġu trattati fl-inqas ħin possibbli kif inhu mistenni.